Il-Patrol Boat P61 tal-Forzi Armati ta' Malta kienet għadha ma' 30 mil il-barra mill-Lampedusa. Dil-Patrol Boat kienet qed tassisti f'ħidma ta' salvataġġ il madwar 250 immigrant illi x'aktar xerqu wara li d-dgħajsa li kienu fuqha nqalbet. Fl-istess żona fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa intlemħet dgħajs oħra illi fuqha kien hemm 170 immigrant. Dawn inġibu Malta wara li l-awtoritajiet Taljani ma tawhomx permess jidħlu Lampedusa. L-awtoritajiet Taljani qed jgħidu li l-immigranti kienu qegħdin fl-ibħra territorjali Maltin, iżda l-Gvern Malti mhux qed jaqbel. Mill-perspettiva Taljana taħt il-liġi internazzjonali, il-Gvern Malti għandu interpretazzjoni differenti. Il-Kaptan James Grech kien qed isuq il-patrol boat mimlija immigranti illegali li pprovat tidħol Lampedusa. Wara li l-awtoritajiet Taljani ma tawx permess, il-Kaptan Malti beda vjaġġ diffiċli u f'baħar imqalleb illi ħadd minn sigħat. Il-P61 b'151 raġel, 17 il-mara u 3 tfal daħlet Malta ftit wara il-5 ta' dalgħodu. Fi żviluppi oħra l-Ġermanja ħabbret li sertajn il-Malta billi tieħu mal-100 immigrant minn pajjiżna. Sa dan it-tant l-isqof Tgħawdex Mario Grech staqsa kif jista' jkun il-poplu jibqa' indifferenti u jibqa' jevita realtà quddiem din is-sitwazzjoni ta' emerġenza bil-mewt ta' tant immigranti.